L-iskema Restawra Darek infetħet u ngħalqet fi żmien qasir minħabba l-konkurrenza qawwija li kien hemm. L-iskema titħaddem fuq il-bażi ta' min japplika l-ewwel jinqeda l-ewwel u għaldaqstant is-sistema ingħalqet awtomatikament mal-fondi allokati kollha kienu ġew eżawriti. Fil-ħin tal-mistoqsijiet parlamentari tnejn fil-għaxija ministru responsabbli mill-ippjanar Stefan Zrinzo Azzopardi għalli kien hemm aktar minn 350 applikazzjoni. Din l-iskema li sa tinsab fir-rabedizzjoni tagħha residenti li għandhom id-dar tagħhom f'żona ta' konservazzjoni urbana il-UCA jew hija binja skedata ta' grad wieħed jew tnejn se jkunu jistgħu jirrestawraw il-faċċata tal-proprjetà tagħhom u jirċievu rifużjoni ta' 100% għax-xogħlijiet. Għal din l-iskema l-awtorità tal-ippjanar għamlet disponibbli b'kollox 5 miljun euro biex tajn fis-salvagwardja taż-żoni fil-qalba tal-irħula u tiżgura li jibqgħu parti importanti mill-wirt arkitettoniku, kulturali u soċjali. 4 miljun minn dawn huma maħsuba l-proprjetajiet residenzjali fil-UCAs u dawk huma l-fondi li ġew eżawriti se jiġu rimborzati 100% x-xogħlijiet eleġibbli ta' restawr li ma jaqbżux il-11,000 euro. L-awtorità tal-ippjanar qalet li l-proċess tal-evalwazzjoni se jibda dalwaqt. Il-miljun euro l-oħra huma maħsuba l-bin istoriku skedat u għal dawn il-proprjetajiet l-iskema tiftaħ fis-6 ta' Ġunju.